stil importanti f'mument importanti. Edin fil-bidu ta' sena ġdida li kulħadd qed jirrikonoxxi bħala sena mimlija sfidi. Meta ngħid kulħadd l-Ewropa, l-ekonomija mondjali, daw kollha li qed iħarsu lej din is-sena bħala sfida ekonomika u finanzjarja għal pajjiżi illi mhux biss jgħixu fil-reġjun tal-Ewropa, ma anke lil hinn mill-Ewropa. Kien neċessarju allura illi aħna nieħdu kont ta' dan l-affarijiet u li jiena nagħmel ir-reviżjonijiet li għamilna. Hawnhekk fil-kabinet għandi issa tliet segretarji parlamentari li issa saru ministri. Jiġifieri in-numru tal-kabinet ma żdiedx, anzi huwa inqas min-numru li kellna fil-bidu tal-leġislatura. Għax fil-bidu tal-leġislatura aħna bdejna mill-Ministru John Dalli li kellu l-qasam tal-politika soċjali u s-saħħa u meta dak iż-żmien il-Ministru Dalli kien laħaq kummissarju jien ma nnominajtx ministru ġdid imma qassamt ir-responsabbiltajiet tiegħu fuq il-qbija tal-ministri. Issa li ollejt tliet segretarji parlamentari għall-ministri derli li nistajt inqassam ir-responsabbiltajiet mod li jinfirxu aħjar u jkun hemm ħidma koordinata